Wara li l-gvern ħabbar li mis-sena d-dieħla l-paga minima se tkun qed togħla bi 8 euro, ħafna xorta spiċċaw jistaqsu jekk dan l-ammont hux biżżejjed biex wieħed ikun jista' jgħix ħajja diċenti jew tal-anqas ikollu l-affarijiet l-iktar bażiċi. Fuq il-medja soċjali diversi persuni spjegaw kif ta' kuljum qed jonfqu medja ta' 30 euro f'xirja sempliċi li jkollha biss il-bżonnijiet ta' kuljum. U jekk wieħed jieħu dan l-ammont jagħmilhom għax-xahar kollu, in-nefqa titla' qrib id-900 euro. Nara parti xirijiet kbar li jsiru mis-supermarket, spejjeż ta' tobba u mediċini, lowns u kontijiet u spejjeż oħra ta' kull xahar. Persuna partikolari qalet li jkun hemm ġranet fejn ma tonfoq xejn iżda ġurnata oħra fejn tonfoq 70 euro f'darba. L-ispejjeż għal żewġ persuni jitilgħu qrib l-2000 euro meta tikkunsidra kollox. Dan fil-waqt li oħrajn kitbu li wieħed ma jistax jifhem kif individwu jirnexxielu jgħaddi paga minima meta din l-istess persuna għandha paga diċenti u xorta tkun qed tistenna bil-ħnina l-aħħar tax-xahar għall-paga. Taħt l-istess post xi ħadd spjega li minkejja li ssir xirja sew kull xahar u anke xirri ta' affarijiet bażiċi ta' kuljum li jlaħqu għal spejjeż kbar, il-friġ dejjem qisha vojta meta qabel kienet tkun ippakjata bl-affarijiet. Bil-bidliet li tħabbru f'din il-ġimgħa kull min illum huwa ħaddiem bil-paga minima u jaqla 192 euro u 73 ċenteżmu, mis-sena d-dieħla se jkun qed jaqla 200 euro u 73 ċenteżmu fil-ġimgħa li ma ħambat tiżdied il-kola għalkemm dan skont kummenti tan-nies jidher li mhux biżżejjed. Dan hekk kif meta wieħed janalizza s-sitwazzjoni jinduna li fil-verità l-gvern mhux se jkun qed jagħti l-ebda żieda l-impjegati li jaħdmu fil-privat għaliex il-piż ta' din iż-żieda fil-paga minima se jkun qed jintreffa kollu mill-employers u dan allura se jirriżulta fi spejjeż addizzjonali għan-negozji. Dan meta fl-istess ħin anke żieda tal-kola tintrefa kollha kemm minn ħaddem u mhux mill-gvern.